din il-mossa ta' skont li hija waħda għarrieqa. L-ewwel kellna suġġeriment li referendum isir biss jekk il-liġi taqdim il-Parlament bli jinsejjaħ la double insurance policy. Imissa morna pass lura. U issa ġejna b'sitwazzjoni fej ir-referendum qed isir mistoqsija ġenerika. Qisu kif għan nifhimha jien hija mod kif inqajmu biżgħat fuq id-divorzju li ma jeżistux għax il-liġi li għandna bħalissa ma tiftaħx il-bib għal divorzju fil-Las Vegas imma għal divorzju moderat. Anka meta naraw surveys li saru fil-passat, kemm il-Media Today u anka f'Xarabank, daw is-surveys urew li waqt li għad-domanda inti taqbel mad-divorzju mod ġeneriku kien hemm ammont ħafna kbar ta' nies kontra d-divorzju. Waqt li meta nidġew mistoqsija imma bil-kwalifikazzjoni tal-4 snin, hemmhekk kien hemm riżultat favur. Allura jista' jkun li l-Prim Ministru qed jilgħab din il-logħba.